Rakat Aliyev kellu saħħa kbira fil-Kazakistan fejn anke kien miżżewweġ lil bint il-President. Kollox iżda żvolta ġdida meta sparixxew żewġ bankiera li wara nstabu mejta. Taħt pressjoni minħabba rabta li kien hemm bejn Aliyev u l-każ ta' dawn iż-żewġ bankiera, il-President tal-Kazakistan bat lil Aliyev bħala ambaxxatur fl-Awstrija. Iżda waqt li kien fl-Awstrija fl-2007, qorti fil-Kazakistan ikkundannat lil Aliyev 20 sena ħabs u ħasret iż-żwieġ tiegħu minn ma' bint il-President. L-awtoritajiet Awstrijaċi min-naħa tagħhom fetħu investigazzjonijiet għal rashom fuq Aliyev. Fl-2010 Aliyev tafa' ħarsu fuq proprjetà f'Malta, Fort Cambridge. Jgħinu f'Malta kellu lill-avukat Pio Valletta li huwa wkoll direttur tal-kumpanija li żviluppat Fort Cambridge. Valletta l-bidu sab diffikultà biex jikseb permess speċjali ta' residenza permanenti f'pajjiżna lil Aliyev minħabba l-oppożizzjoni tal-Pulizija Maltija fuq twissija tal-Interpol. Eventwalment dan il-permess iżda ingħata. Mhux magħruf kif il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin aċċetta li jingħata dan il-permess kontra l-parir tal-Pulizija. Mal-Malta Today kelliem mal-Ministeru ma spjegax kif Aliyev ingħata dan il-permess speċjali meta kienet ikun investigat kriminalment. F'April li għadda Aliyev kien anki interrogat f'pajjiżna minn investigaturi Awstrijaċi dwar il-qtil taż-żewġ bankiera fil-Kazakistan. L-avukati tar-romol ta' dawn iż-żewġ bankiera wissew lill-awtoritajiet Maltin bis-suspetti tagħhom li Aliyev jista' jkun qed imexxi attività ta' ħasil ta' flus minn pajjiżna. Il-Ministru Tonio Borg intalab jagħti informazzjoni dwar il-preżenza ta' Aliyev f'pajjiżna anke mill-Ewroparlamentari Ġermaniż Elmar Brok, fejn fil-każ saħansitra daħlet il-Kummissarju tal-Unjoni Ewropea responsabbli mill-Ġustizzja Viviane Reding.